ġiet imnedija il-riforma fil-qasam tar-raba, jiġifieri il-riforma fil-qbiela. Naħseb li dak li qed jipproponi l-Gvern huwa xi ħaġa kuraġġuża ħafna, naħseb li hija rivoluzzjonarja fil-verità. Naħseb li fl-aħħar ngħid jien ħajkollna jew qiegħed jingħata l-importanza mistħoqqa lis-settur tal-produzzjoni tal-ikel u allura naħseb din ir-riforma iktar minn xejn qiegħda toħloq struttura biex ir-riżorsi li hemm bżonn biex il-produzzjoni tal-ikel tissaħħaħ ikunu hemmhekk. U allura anke b'ċertu proċeduri u ċertu kunċetti li iddaħħlu f'din il-white paper, naħseb se nkun qed insaħħu l-pożizzjoni tal-bidwi biex ikollu serħan il-moħħ li se jkun jista' jibqa' jaħdem ir-raba għal ġid ovvjament tiegħu u tal-familja tiegħu biex ikompli jaqalgħu x'jieklu minn dan ir-raba, imma wkoll għal ġid tal-pajjiż biex ikollu produzzjoni tal-ikel iktar sikura u iktar b'saħħitha.